Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Mijek ukoll. Ħumti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-mistera qaddisa kif inhu xieraq. Nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lill-Alla. Inti ħanim bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti kollok tieba mal-midinbin, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti avukat tagħna qudiem il-missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, nitolbuk li l-ħeġġa qaddisa tagħna għat-takkis teħlisna minn dnubietna, ħalli naslu b'ruħ safja għal festi tal-Għid li ġejjin, bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Dil-Quddisja b'suffraġġju tal-Mejta Rosa Saliba. Elu il-ktieb tal-profeta Osea. Dan jgħid il-mulej, erġa' dur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek, għax int tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-mulej u wejdulu. Int neħħi il-ħażen kollu, il-qajt tajjeb, rott froċċu ftejna. L-Assirja ma salvaniex, fuq żiemel aktar ma nirkbux, lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna, għandek lil tim isib il-ħniena. Naħfrilhom għad li xewxu kontrija minn qalbi jinħobbhom għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jiena għad inkun għal Iżrael bħal nida, ħajjiftaħ bħal ġilju weruqu, ixenxel bħal siġra tal-luq, jinfirxu r-rimjiet tiegħu, żbuħitu ta' siġra taż-żebbuġ, u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jiġu jagħmru taħt id-del tiegħi, isiru qishom ġnien, jissieħbu qishom dilja, imbejt tal-Libanu ikun tistħaq ilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli ta' Efraim? Kont jien li weġibtek u jien inħarsek. Għalik jiena bħal ċipressa dejjem tħaddar, minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ, ħajarafhom kull min hu bil-għaqal. Għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti, il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien, jien mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Jiena il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Kliem li ma nafux qiegħed nisma', neħħejtlek it-tabija minn fuq darek, ħlistlek idek mill-irfieħ tal-qoffa, fid-dwejjaq sejjaħtli u jiena ħlistek. Jien il-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi. Bleħen moħbi bħal Feraw Eġibtek, ħdejn l-ilma ta' Meriba ġarrabtek. Ismani poplu tiegħi ħannumek, Iżrael, mhux li kont tismani. Jien lill-mulej Alla tiegħek, ismani poplu tiegħi.
Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fit-triqati, lilhom nitmagħhom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħhom basel il-blat. Jien il-mulej Alla tiegħek ismani poplu tiegħi. Gloria tifħir lilek Kristu. Gloria tifħir lilek Kristu. Indmu jgħid il-mulej, għax is-saltna ta' smewwiet waslet. Gloria tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. għadem l-Evanġelju skont San Mark. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih li ma wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. U Ġesu wieġbu. L-ewwel wieħed huwa dan, isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, mulej huwa mulej wieħed. U inti għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tien huwa dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. U qallu l-kittieb, sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu? Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu, bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek u aqwa minn kull sakrifiċċju tal-ħruq u mis-sakrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu m'intix il-bot mis-saltna tal-Alla u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Din hi l-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħut Jeżis il-kelma tal-Alla hija ħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet tal-qalb. Nitolbu sabiex fil-ħajja tagħna inħallu l-kelma divina tmexxina f'kull ma naħsbu u ngħidu u nagħmlu. Għalhekk ngħidu, mulej għatina l-erf tat-tagħlim qaddis tiegħek. Mulej għatina l-erf tat-tagħlim qaddis tiegħek. Biex kulħadd jarafna bħala insara mhux biss għax jarana mmorru l-Knisja, imma wkoll għax jarana nħobbu lil ħutna, nitolbu. Mulej għatina l-erf tat-tagħlim qaddis tiegħek. Biex il-mexxejja politiċi ma jibnux soċjetà fuq il-kapaċità tal-bniedem, imma fuq il-valuri nitolbu. Mulej għatina l-erf tat-tagħlim qaddis tiegħek. Biex il-ġenituri u l-edukaturi tat-tfal u ż-żgħażagħ jifhmu il-valur tal-imħabba li tirbaħ il-biża' ħalli tidħol dejjem aktar il-konvinzjoni li inti missier li tħobb nitolbu. Mulej għatina l-erf tat-tagħlim qaddis tiegħek. Biex aħna immorru għall-eżerċizzi u anke nagħmlu ħilitna u nibnu l-ħajja tagħna fuq id-drawwiet tajba li jistgħu wasluna għall-lejna ta' dejjem nitolbu. Mulej Għatina l-erf tat-tagħlim tiegħek. U fl-aħħar nagħmlu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil ħutna bl-istess imħabba li jurina ibnek Ġesu bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal-dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek. Frott tal-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tal-ruħ.
imbierek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mill-lejn sagrifiċċju għat-tifik glori ta' jismu għal-tiġib tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Xerred dejjem Alla l-ħnina tiegħek biex tħejjina sewwa għaċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-misteri qaddisa ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfhom lejn il-mulej. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien nroddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna il-midinbin inrażnu fina drawt il-ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk malaqtajja bl-għadd tanġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla mimlija bil-glorja tiegħek osanna fil-ola tas-smewiet imbierek minn ġej fisem il-mulej osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġrad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana ento salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti bdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Marju mal-isqfijiet kollha u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Rosa Saliba li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel li kifija bil-mamudija mitet fibnek u bħal ibnek. Ekku kol fibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha.
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin imqazzhom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil-mnoħat jgħalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa, il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, u miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan huwa Kristu il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaristni għal ħajja ta' dejjem. Namlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tinsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment
nitolbok li tiġi fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem. Għamel nitolbuk li aħna inħabirku tajjeb għalija biex niksbu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nispiċċaw din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qoddisa billi ngħidu tliet avament il-Madonna f'ġieħ 3 jiem li damet fil-qabar. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.